Jien għandi videos li kont ħadtom jien personali. Tal-farm, tar-razzett? Tar-razzett, meta reġgħu mbagħad kienu spiċċew dik il-ġenerazzjoni, rridu jġibu ġenerazzjoni oħra ġdida u ġibuha dirett bil-helikopter. Majjali irġiel ġabu salf jew nisa biss u kienu jġibu l-isperma mill-Amerika. Le, majjali Irġiel ġabu. ġibuhom ma'mrin lesti. Ġew isabilna wieħed li jatfeħ l-ilma, Nara. Bil-liġu tornot, nataw l-ilma. Illallu. Wasalna fi il-generator. Majjali ta' high genetic value u anka il-breeding kienu jagħmlu l-aqwa rġiel ma l-aqwa nisa. Ta' bes, tittenda li ta' bes. Kien joqogħdu hawn kamura dejjem u sajrilhom is-sija tiegħi. Kemm kontu familja intom hawn salf? Jiena l-ħadd bħala familji Tal-meravilja u history kbira. Imnalla imsakkar dal-post għax kieku żgur vandalizzajnu. CNG Trek Ventures. In collaboration with CNG Photography, Adventure Shop, Vassallo Group, The Club Fitness Center, Asolo. Nawilna għal-kamera, rnexxinna, ħataraw. Nżilna ġo fih, mela wakkaw ġiġibjuni, more or less, l-istess size, ġo nizil ukoll, kif qed taraw, ġieli nżiltaw ġew silti. L-ewwel darba ma. Ħanaraw sa fejn nistgħu nidħlu, kif qed taraw ftit il-maw. Żarbun waterproof ġifieri nittestjaw fl-istess ħin, jibqa' sejjer ara. U dejjem jinżel iktar, ma attent, għax tixxol f'għajx. Kif qed taraw għandu l-pilastri, wieħed ngħid tlieta erba', sabu forsi 40 metru naħseb. Semġew. Ħanitilaq ħanurukom ritratta liħor kol ma mxalfejn nizlu fiħa xifeħ iktar imma wkoll, però l-inqas irnexxielna nidħlu ġo post li naħseb ftit hawn footage jew ritratti tiegħu, ġifieri grazzi għal ġewi u din l-art ħelwa qed nurukom postijiet li qatt ma rajtu f'ħajjitkom żgur. Wasalna fejdan il-razzett, bdejna deħlin fil-kumpless, tifhimni. Issa ġew qed jgħid li għataw xi gaġġeġ hawn, ġew xaw. Għaw xi gaġġa li kienu jġorru l-majjali u anki għaw xi sodot u daw il-katusi li qegħdin naraw. Daw xi kienu jintużaw. Dawk huma flashing system, kull maqjel kellu flashing system. Isu tip ta' tank tal-ilma kbir li fl-aħħar tal-ġurnata jiflaxja u jaħsel l-art speċi mhux awtomatiku, imma kważi, imma ma jsirx blorik tal-idej. Ġifieri l-ilma tant kien dawk huma bil-cables mimlijin bil-konkos. Mimlijin bil-konkos, Alright. Daw li kienu jġorru ġifieri Dawk kienu jġorru l-majjali fihom. Dak kienu jġorru l-majjali fihom. Interessanti, U ġifieri hawn kienu joqgħod xi majjali jew le? Le, just a store, next store. Daw tal-corrugated daw. Irnexxinna nsibu gaġġa mela oriġinali li kienu jġorru ħnieżer biha. Tlaqna naraw aktar. Jien għandi videos li kont ħadtom jien personali. Tal-farm, tar-razzett? Tar-razzett, meta reġgħu mbagħad kienu spiċċew dik il-ġenerazzjoni, rridu jġibu ġenerazzjoni oħra ġdida u ġibuha dirett bil-helikopter. Dejn. Minn Bonetta ġabu. Dik il-helikopter tiftaħ żgur ġew. Tal-missjoni militari Taljana daw. Le, tar-Russi, kienu dak tar-Russi li kien jitla bil-parachute u kien jagħmel is-servizz. Kubani dawk naħseb anke minn Kuba. Veterinarji kubani. Żgur kien hemm il-razzetta tal-majjali. Ma tax, kien hemm ċertu wieħed Peter ieħor. Għax dak iż-żmien Malta.
L-uniku ħbib li kellu Mintoff. Aha. Għax titdaħħal Biex hekk? il-Mintoff bil-fors. Il-Libja, Kuba, Eżatt. iċ-Ċiniżi Ejja. u n-Nord Koreani dak iż-żmien. U l-missjoni militari Taljana somehow kien għamel ħbib magħhom Mintoff, jiġifieri imma bl-Ingliżi u bl-Amerikani u bl-Ewropej. L-Ewropa kien isejħilha l-Ewropa ta' Kajjin. Eżatt. Mintoff, jiġifieri ma rridx Ma rridx ikollu xaqsam ma rridx affari. Kien jipprova anzi jinkihom b'daw il-pajjiżi Maċċina mal-Libja naħseb li biex jitħabbeb biex U ipattilhom min kien joħseb hawnhekk bħala Kuban kien hemm ċertu wieħed Cipriano. Istrina. Dak kien joqogħdu hawn kemm ura dejjem. Kien joqogħdu hawn fuq. U sajrilhom is-sija tiegħi. U kemm kontu familja intom hawn salf? So we arrived near the pig farm here in Comino, and this is part of the administration block behind us. We have seen a cage where the pigs used to be transported. Let's sneak in. Lockers. Oh. As you can see, a lot of electrical fittings there, old ones. This is the main gate here. It's closed, obviously. Hawnhekk kien jkun mimli kollu disinfettant. Jiġifieri qiegħda recessed. Tapposta biex ikun Apposta l-ilma hawn mimli trakkijiet. biex it-tajers meta jitlu u ma jħorġux jidaħlu. Nies bil-bwiet min jidħolu joħroġ, Irid kollox jgħaddi irid minna. jgħaddi minn ġol. Mela, immaġinaw hawnhekk. Kien hawn dak l-oli ta' disinfettant u disinfettant. Mela tħallna Daw kienu. fil-razzetta ħnieżer. Hawnhekk l-istores. Oppen għalaw xi ġistajriet Żewġ għamma. għamimiet. Ġisgħamimiet. Hawnhekk l-istores tal-ġwis. Għadda, tajja ħanaraw. Mela, għaw xaw, ġew, xet naraw. Hawnhekk il-biċċa daqsxejn maqtuwa mill-kumplament Aha. mill-kumplament tar-razzett. Ila, għax kien raġuni. Hawnhekk kienet majjali ġodda li jiġu minn postijiet ġodda Aha. kienu jinżammu l-ewwel ftit ġimgħat Kwarantina? kwarantina. Għadda, tajja. Biex ma jitħaltux mill-ewwel mal-kumplament jekk insemmu li hemmhekk kien hemm 5000 iġġib pereżempju 25 majjal ma tiqbadx il-25 U tħallat kollox u tħallat ma' 5000. Allura kienu jinżammu ftit il-veterinarji kienu jibqgħu jimmonitorjawhom. Min imut kien hemm minnhom li kienu jmutu. Hawnhekk hawn l-inċineratur u kien jinħaraq dakinhar stess li jmut. Għaw, naqanat minn taħt. Kollu bricks. Kollu briks, għalet, taraw minn ġewwa kollu briks. Bil-fuel dak u kien bil-fuel. Il-listristra. Xogħol il-ħaddiema tal-enemal ta' wkoll. U konkos, u għandu bil-konkos għal. Ma fire Fire bricks? Konkrita ta' wkoll. Dak kien itella temperatura għolja. Aha. Mela kif qed taraw ukoll, kif nistgħu nnotaw l-art dejjem taqleb biex bil-gravità il-ħmieġ meta kien jiġi flaxjat jinżel u jgħaddi minn dawn il-kanali u jinġabar f'posta posta. Jinżellaw, qed taraw l-art dejjem nieżlu, dejjem nieżla u jinġibetaw. U ġew qed jgħidilna mbagħad kien jinġibet b'xi ftit ta' pompi ġew sew. U jitlaq fejn lejn jispiċċa? naħa l-oħra tal-batterija. U jintafan naħa l-oħra. Hemmhekk kien jissepara ruħu ilma u Ġifieri kien hawn xi impjant? hemm sistema ta' cascading ta' nixxijat. Alright. Li l-ilma dejjem jola u l-ilma waħdu u Jiffiltra l-naqal tad-demel dejjem joqgħod Jinżel fil-qiegħ. isfel. Bad kienu Sediment. jiskupjawh u kienu joħdu ħalleli dak iż-żmien, jiġifieri. illum- Demel. We also have a freezer here, an old freezer. As you can see, it's all made of metal and the air condition obviously vandalized. High genetic value huma l-propja kelma jgħidula dejjem kienu jfittxu majjali ta' high genetic value u anka il-breeding kienu jagħmlu l-aqwa rġiel ma l-aqwa nisa fil-fatt nisa majjali kienu Ewropej u Ewropej mbagħad minn Bulgaria u minn din l-informazzjoni kollha sfortunatament intilfet għax kien hemm id-dokumenti u l-pedigrees u ċ-ċertifikati Imma Mursi. il-razzett Mursi, u bom. l-lum ġi vandalizzat kollox unħaraq. Jaħazra Mursi. Unsterqu. Naqra ibsa. Rajna dik il-freezer u jena ovvjament saqsejt bħala kurjus ila għala kien hawn freezer ġo dan il-pig farm. U ġew qed jgħidilna ila għala ġew kienet tintuża aktar. Iktar tard il-farm
li dejjem kien breeding farm, ġifiri qatt ma kien farm, ġifiri ta' 30, hawnhekk majjal ta' 30 kilo kien jitlaq minn hawn. Alright. Imurant il-bdiewa u r-raħala Maltin u għawċin. Imma wis probabbli li dik il-freezer room kienet biex iżommu jew l-isperma tal-majjali, Alright. jew xi ħaġa simili, jew xi kampjuni Ħabbar biex tad-dem. temperaturi. Jew xi ħaġa tad-dem għall-ġenetika għax hawnhekk inqisu laboratorju fl-istess ħin ukoll. Hemmhekk xemm hemmhekk. Hemmhekk jibdew ir-rows, Ejja ħanaraw. jibdew ir-rows u jżommu Umbat fl-aħħar ġew bdew iġibu l-sperma l-isperma. biex jarġaw inaqsu biex kellhom xejdu l għaw. Dem ġdid jarġaw. High genetic value huma l-propja kelma jgħidula dejjem kienu jfittxu majjali ta' high genetic value u anka il-breeding kienu jagħmlu l-aqwa rġiel ma l-aqwa nisa. Għawek, kajfej kienu kunaw ġowi l-om, l-ħanżira, bil-tfal taħħa. Bil-friħ tagħha. Ġili jkunu 15, ġili jkunu anka fuq l-20, ġifieri il-majjali. Alla jbarikom, il-majjali. Marufin kemm jipproduċu. Kunu għawara. Il-units tagħhom dan. Issa għandhom one bedroom bit-terrazzi. One bedroom apartment. One bedroom apartment. Kienaw il-ħġiġ bil-louver sisa? Kollox ventilizzat, bil-ventilation u bil-fannijiet. L-ilma waħdu, jiġifieri jixorbu bid-drinkers kienu moderni ħafna. Hemmhekk kien fejn joħorġuhom imbagħad il-kurutur ta' wara. Jadduhom wieħed jagħtu kienu jmorru. Single file heap, għanu konna l-iskola. Kienu ventilation u anka kollox. Sofa bix-xorok. Ija, u kollox U travi. ta' dak iż-żmien u kollox li kien jeżisti dak iż-żmien hawnhekk użawh. Ġifieri kienu L-inġinerija kollha. fejn se il-knowledge kollu li kien hemm tal-irċiel se Għal-lavori għal-ħnieżer. Ovvjament il-majjala rridu jixorbu wkoll. U għawek qed naraw drinkers tal-majjala daw. Kif qalu li naħseb stainless steel ovvjament u l-majjal jafasom bil-sienu u jħarrex il-ma minnu u jkun nista' jlaħlaħna il-gerzuma. Ġew isabilna wieħed li jatfeħ l-ilma, Nara. Bil-liġu tornot, nataw l-ilma. Allu. N-nessilek? Ija. Għatem l-ilma jem ġol katusi. Xal-pajpijiet. Ma ntekofx parir li tiġu għaw u jekk għandkom lasti xorbu innu, Never. Et naraw ukoll hawnhekk kannen tal-ħadit, ovvjament maqtugħajn. Kien hemm grills biex ma jħarbux ħnieżer u ovvjament kif qed taraw ma fadax waħda imġidma minnu. Jiġifieri il-Malti jew minn kien jgħidu minn kien. Ħa kollox, kull qatra ħadit li kien hawn, prova jkaxkara. Minnaw ħanimxu ħalli mmur naraw dal-imbirek generator. Billi jidher dan il-generator ma tantx raw nies ukoll ġifieri esklusivament għal CNG Trek Ventures. Grazzi għal ġew minn din l-art ħelwa qed jaqsmu magħna dawn il-lokalitajiet daqshekk importanti. Wasalna. Ejja ħanidħlu. Wasalna fil-generator. Għednikom li ħanna ruħulkom. Ġo, tista' tgħidilna naqra fuq dal-generator bħala informazzjoni. Huwa bħala żmien huwa minn ta' żmien il-1950. Jiġifieri l-fortizza ta' Campbell inbniet. Imbdiet naqra tard, jiġifieri mhix waħda mill-antiki. Però meta ġabu hawnhekk kien jaħdem Perfettament. regolarment. U issa għadu jaħdem jew le? Ifhem, ma jidirx li fih xi ħafna Sara dwar. Jiġifieri dan ikun sabiħ Għal-ġoxi mużew? għal ġoxi mużew industrijali li sfortunatament Malta Ma tmannix. m'għandniex. Xi ħaġa bħal din għandha ħafna storja. Ġejja minn żewġ postijiet li kollha mimlijin bl-istorja.
U dak x'inhu eżatt? Dak huwa ventilation għalih, ġifieri. Ventilation biex ikessaħ ġew. Javvampa kien isiru. Nistgħu Kien immaġinu. jitfa' kollox ġo substation żgħira tista' tajtu għax. Substation kif qed naraw il-meters għadhom. Kollox l-amperaġġi u hekk. Imbagħad hawnhekk għal għaw transformer il-ġew iżjed hemm it-transformer li jgħat fih il-kurrent tal-gvern. Nistgħu nidħlu jew le? Ma nistgħux nidħlu. Għax qed hemm il-kurrent tal-gvern ġifieri hija substation tal-gvern. Għadu imtaħt era. Qed hawn l-onnu off kollox jaħdem. Up, rajtu, ġi on, u għalġa dawru l-ura. U ġi off, rajtu? Kollox jaħdem. Tal-meravilja u history kbira. Imnalla, imsakkar dal-post, għax kieku żgur vandalizzajni. Tal-Malta dan. U- Mela, generator bħal da, kif kien jistartja ġowi? Żgur li mhux bis-safe starter u żgur li mhux bil- Daw xinu ma daw ġiġ ċilindri? Dak kienu jikkompressaw l-arja, Aha. u mbagħad jistartijawlu l-arja fuq ċilindru jiftħulu l-arja fuq ċilindru wieħed u jaqbad niżel u tiela bil-motu. Għawak jidru l-pistins? Ejja, il-connecting rods. Connecting rod. Up. Tara fejnhom hi. Connecting rod. Montu, u daw il-pistins. Tilejnu nizlin. Kam xaftu naħseb għaw kam xaftu isfel? Bħala magna riċenti, saru ħafna magni u waraja fuq dal-istess modell. Mela, deħlin l-axħar bicċa ħanorukom il-bicċa ta' fejn kien jistaffa dranaċ. Id-dislevel kif qed taraw hekk qegħdin iktar baxxi mir-razzett. Ir-razzett qiegħed hemm fuq. Fejn taraw dawk il-ħitan bit-toqob. U l-impjant qiegħed iktar l-isfel għax kien kollox jiflowja bil-gravità. Ejn nistgħu ġedaw il-banjijiet ċa. Ġedaw il-banjijiet ukoll kien kif joqla l-ilma jaqlef għal ġo tanki. Kif għattinna l-ewwel. Qegħdin dislivellati. Qegħdin dislivellati u dejjem nieżel minn wieħed għal wieħed. U għataw xi naqra ilma għal. Hawnhekk il-ħamara, hawnhekk għataw il-ħama. Eżempju ċarta kif kienet taħdem is-sistema. Jinġabar id-dranaġġ u l-ilma dejjem. Il-ħitan tal-ġnub għoljien u tan-nofs saraħ baxx, ġifieri l-ilma kien jaqleb dejjem għal ġo tanki. Xi naħseb imsaqfa. U minn fejn joħroġ kien? Ġibet jew mbagħad hawn katusa ħoxna ħafna. Tara fejna. Ma dik kien jikkonnettja kollox minn hekk. Mela, dak kien kollox għalikom minnaħa ta' Kamuna, minnaħa tagħna, minnaħa ta' Ġowi. Grazzi Ġowi u x-xogħol li tagħmlu din l-art ħalwa dejjem ibqgħu segwuhom. Nispera li sibtu l-informazzjoni li tajnikom fuq il-razzett ex-razzett tal-Ħnieżer fuq Kamuna, li sibtuha utli u tal-limtu xi ħaġa bħalna. Rajtu affarijiet li qatt ma rajtu bħalna wkoll. Grazzi tal-li tiffollowjaw, tal-kummenti tagħkom. Tinsewx tagħmlu subscribe fuq iċ-channel tagħna Konrad Nilgat. Grazzi dejjem lill-sponsors tagħna, Adventure Shop, The Club, Vassallo Builders Group, CNG Photography u Asolo. Dejjem issapportjaw l-sponsors tagħna l-aħwa. Mela, ta' kemm nerġgħu niltaqgħu? Taqgħu slim.